Instabu bla ħajja Marija Lourdes Bonnici ta' 70 sena u binta Angel ta' 29 sena li l-erba li għadda kienu rapportati nieqsa lill-pulizija. Il-katavri ta' żewġ nisa nstabu falqa fil-limiti ta' ħalaxaq. Fisqarija l-korp tal-pulizija qal li dwar din is-sejba qed tinterroga lil xi persuni fosthom dawk qrib iż-żewġ nisa. Iżda l-enfasi tal-interrogazzjoni tidher li qed tintefa' fuq Joseph Bonnici ta' 39 sena, iben Marija Lourdes u Angel li ammetta mal-pulizija li wettaq dan id-delitt doppju. Jirriżulta li kien l-istess Joseph li rrapporta l-għajbien tal-qraba tiegħu. Fil-jiem li kienu għadhom nieqsa l-pulizija tkelmet ma' ta' persuni sakemm saret magħrufa ż-żona ta' fejn setgħu jinstabu l-omm u l-bint. Fil-fatt fiċċija matul il-lejl waslet għas-sejba tal-katavri kważi mitfuna għal kollox fl-alqa fit-Trejqet Santu Kristu. Hemm instab li l-omm u l-bint inqatlu b'tiri ta' arma tan-nar. Il-pulizija da qed tipprova tistabbilixxi x'seta' wassal għal dan il-qtil fil-familja anke għax qed ikun maħsub li l-omm u binta inqatlu f'post ieħor qabel ma nġarrew għall-għalqa u maħsub li l-ħofra fejn instabu tħaffret minn Joseph innifsu. Dan l-omiċidju doppju l-ewwel qtil għal din is-sena dwaru fetħet inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo assistita minn qatt ta' esperti. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Ispettur Roderick Attard mill-Assa taż-Żejtun kif ukoll mill-Ispetturi Keith Arnaud u James Gregg mill-Iskwadra tal-Omiċidji. Sa dan it-tant 14-il sena ilu ir-raġel ta' Marija Lourdes u Missier Angel ingħata sentenza ta' 31 sena priġunerija wara li kien ammetta li 5 snin qabel qatel koppja ta' ġirien. Dan il-każ kien seħħ f'Mejju tas-sena 2000 bir-raġel Paul Bonnici kien ingħata sentenza kważi 5 snin wara u kien se jgħaddi ġuri iżda ammetta li qatel il-koppja Joseph u Carmela Dalli. Qabel ma seħħ il-każ, Paul Bonnici kellu kondotta relattivament nadifa għajr għal xi kontravenzjonijiet ta' traffiku u għax kellu fil-possess tiegħu arma tan-nar mingħajr il-liċenzja tal-pulizija. Madankollu jidher li argument bejn membri tal-familja Bonnici u tal-familja Dalli spiċċa eskala sal-livell li kien wassal għal qtil doppju. Mal-wasla tagħhom il-pulizija kienu sabu lil Paul jissenjhom bis-senter u ż-żewġ skrataġġ użati fid-delitt.